ملامنا معنا للتيني كونتستانت اللي كفادنا تيجام قاعدة ام لالازيوني على الكاب تالبارتيت ناتيوناليستا كاب جديد اللي وكول يصير كاب تالوبوزيزيوني ولي متى تصل الالازيوني جنرالي كوهت من الكانديداتي بيش يصير انكا البريم منيسترو تامالتا ومعنا ببيتشير نلقاو للدكتور سايمين بوزوتي نسلم لك نسلمو لك عندك 25 منوتة بيش نبروفون ويش بوكا ميستا يكون من داو الدوماندي وهوت الاستاس بالتا الأخرين اما أخرين differenti على persona particolare ملا مين سيربح هذا ويكون كاب جديد تالبارتيت ناسيوناليستا يربح البرسونا اللي يعزلو الكونسيليرا وحنا عنا الشورتي اللي الكونسيليرا دايم ستوريكامنت عزلو لحيار برسونا تكون من تكون اما لحيار برسونا اللي تمشي البارتيت ناسيوناليستا يك قادة تربح انتي للمين تبات لول اس ام اس Aħjar ħsab aħjar ma nibatu x'SMS-is, inċempel fil-każ l-itfal tiegħi. Il-PM. Il-PM għala tkaxkira. Dak huwa fatt. Għala għala tkaxkira. Għal numru ta' raġunijiet u bħalissa għandna kummissjoni apposta biex teżamina bis-serjetà ir-raġunijiet għaliex aħna ġibna dak ir-riżultat li ġibna. Minn dak اللي أنا رأيت ما تتكلمت مع الكونسيلير أنا حسب زوج راجونيت إمبورتانتي كينو داون واحدة اللي الناس ريدو بدلا ورا 25 سنة في الجفرن تنحي السنتي تاع الفريد سانت الناس ريدو بدلا وديك ما مش أرجومنتي معها ريدو بدلا وداسك التيني راجوني اللي نحسب اللي كانت فيرا كبيرة كانت الكوستيوني اللي احنا ما بقينيش بجين الناس والدا استانت بارتيت ناتشوناليستا يريد يفهم يتعلم من دين اللاتيوني ويرجع يصير بارتيت تاع الناس Kem tħossok responsabli ta' din it-telfa? Inħossni responsabli ta' din it-telfa. Ovvjament, jina inħossni responsabli da' s-player illi lab fl-injury time. U jina jgħat nitlob issa l-konsillera illi nilab il-loba kolla. U kont anticipa illi se jkun hemm dan ir-riżultat? Ma fimtekx. Kont anticipa li se jkun hemm dan ir-riżultat? Le, nistqarr li ma kontx nanticipa. Kont naf illi kienet diffiċli u diffiċli ħafna għalina, imma ma kontx nanticipa illi se jkun hemm dan ir-riżultat. U kieku kont taf pereżempju li partit se jitlef 36,000. Kont tiġi pereżempju minn barra. Kieku kont ċert. Kont niġiva. Għaliex. Kont niġi għaliex. Nitfaħħa fuqek jiena, ġew, jekk inti għandek ħabib tiegħek u qed taraħ fil-baħar qiegħed jereq, x'tagħmel? Taqbeż għalih biex issalvah? Jien hekk għamilt. Bist biex nipprova nsalva akkost illi stajt nereq jien ukoll. Akkost illi stajt nereq jien ukoll u jista' jkun illi jerriqt jien ukoll jiġifieri u dik hija proprju deċiżjoni li jridu jagħmlu għadha l-konsiliera jekk għandix nereq jien ukoll jew le. Hawnhekk qed nuru filmati hekk biex ma nibqgħux biss għalkemm di għandha x'taqsam ukoll mal-politika, qed naraw filmat li żmien ilu kont ġejt f'Xarabank niftakarni ħireġ għal Xarabank kont vera eċitat dakinhar, konna poġġejnik quddiem sala nies kulħadd ifajjar fuq l-Unjoni Ewropea. Hekk speċi x'tiftakar. Kont il-kap tal-MIC dak iż-żmien. Xkont Ek, x'taħseb meta tara dal-filmat? Ċertament ċari der iżjed skur milli u llum. Tik kienet l-ewwel darba naħseb illi jiena ġejt f'Xarabank b'mod ċentrali u ewlieni. U niftakar illi dik ċrat jidhirli xi xahar qabel ir-referendum u ħassejt sens kbir ta' responsabbilta għaliex kull koma żejda jew nieqsa illi stajt tagħmel se tat ikolla konsegwenzi. Kien hard hitting ħafna l-iva. Iva. U dik kienet okkażjoni fejn ovvjament dejt nidra naqla fl-istonku wkoll il-mistoqsijiet diffiċli. Ħadd ma jiddubita mis-suċċess li inti għamilt bħala membru parlamentari Ewropew. Imma donlok speċi daw is-suċċessi elettorali li għamilt mal-Ewropa ma għamiltomx għaw Malta. U issa għal Malta qiegħed tiġifieri għal biex tkun kap tal-PN, kap tal-Oppożizzjoni. Speċi tara din li
irnexxejtu ma rnexxejx daqshekk fuq Malta? Le, ma nasibx li għandek raġun għaliex jiena ġejt elett minn Malta. U allura jekk ġejt elett minn Malta, is-suċċess elettorali tiegħi kien għaw Malta. In-nies Maltin għażluni għaw Malta, fl-2004 għażluni bi kważi 60,000 vot, ħadimt kemm flaħt u wara 50 sen, wara 5 snin għażluni bi kważi 70,000 vot. Ġifri ħadimt fi Brussell imma ġejt iġġudikata u Malta u allura l-ġudizzju kien mill-poplu Malti għal. U jekk ma tirbaħx għadha jiddispjaċik li ħallejt li tkun MP? Jiddispjaċini kemm jekk nirbaħ kemm jekk ma nirbaħx għaliex dik kienet karriera li jiena ħadimt ħafna fiha kont immut għaliha. Però jiena tip ta' persuna li la darba nieħu deċiżjoni u mbagħad insegwiha. U allura dak huwa kapitlu magħluq għalija u issa ħajinfetaħ kapitlu ieħor. Simon Busuttil il-Viċi Kap, Simon Busuttil il-Kap. X'inhi d-differenza? Simon Busuttil il-Viċi Kap huwa number 2, jiġifieri xogħlu li jissapportja lin-number 1, lill-kap tal-partit, lil Lorenz Gonzi f'dan il-każ. Simon Busuttil il-Kap ikun ifisser li jkun persuna li ju qiegħed fuq quddiem nett, illi ju jrid jerfa' l-piece ta' responsabilità, illi u jrid jerfa' l-piece ta' deċiżjonijiet. Ja, ma meta tajt kont in-number 2, jiġifieri x'għamilt għalqat ħallek u ħallejt kollox għaddej, ma sibx tagħmel xux kont tagħmel. U inti timmaġinani li ma naqlaħiex minn fuq l-istokku. Ja, għalhekk jiġifieri. Jiena dejjem jekk xi ħaġa rrid ngħidha ngħidha u rrid ngħid. Tajt x'kont in-number 2, speċi xi. Le, fis-sens illi meta inti viċi kap ta' partit, xogħlok mhux biex tkun inti l-ewwel, xogħlok hu biex tappoġġja lil min huwa kap. Sewa? U allura f'dik il-pożizzjoni jien xogħli kien illi nappoġġja lil Lorenz Gonzi u biex naħdem kemm niflaħ sabiex nerġa' narah Prim Ministru. Però ġifieri alla volja viċi kap, anke meta kont membru tal-Parlament Ewropew, fejn ma qbilx qatt għamilta ċara u rrid ngħid illi hu dejjem kien miftuħ għall-kritika illi jiena kont qed nagħmlu. Simon bħala kap ifisser illi hu jkun qed jerfa u jkun qed fuq quddiem nett u jkun qiegħed jerfa' r-responsabilità sħiħa. Sebi li żewġ affarijiet tajbin li taħseb li jagħmel il-gvern ta' Joseph Muscat u żewġ affarijiet li ma qbilx magħhom. Żewġ affarijiet tajbin. Il-budget tajjeb illi preżenta l-istess budget illi konna preżentajna aħna mingħajr ma qatt ibidlu. Naħseb illi għamel tajjeb ukoll illi għamel Ministeru għall-Affarijiet Ewropej. Dik hija xi ħaġa illi kieku aħna ġejna għaletti kont nagħti parir kbir qawwi lill-Prim Ministru illi jagħmlu wkoll. Żewġ affarijiet li ma qbilx? Żewġ affarijiet li ma qbilx. Ma qbilx pereżempju illi jagħmel dawk il-ministri kollha u mbagħad għandek ministri illi huma part-time, għandek ministru partikolari li qed iħallih jaħdem privatament xi ħaġa illi għalija hija inaċċettabbli. Imma inaċċettabbli, saqgħu konsensa iktar tard għandek inaċċettabbli. Ġifieri inti taħseb li l-pazjenti li jkollu kull tabib għandu tabib taqbad hekk issir Ministru tajjarhom hekk u titlaqhom. Assolutament. Imma hekk qed tgħid li għadhom jagħmlu. Le. Jekk issir Ministru ma tista' tara lil ħadd. Laqas tkellem il-pazjent allura bqar tgħidlu jew tgħaddiq handover xi ħaġa. Il-Ministru għandu għażla. Jekk irid joqgħod mal-pazjenti, se ta' jabqa' mal-pazjenti. Il-mument. Il-mument. Mhux qed inkellmek, minuta, mhux qed inkellmek fuq il-Ministru, qed inkellmek fuq il-pazjenti jiena, l-pazjenti m'għandhom x'għażla. Inkun tabib 20 sena tiegħi u f'daqwa ma jiġi kellimni da. Il-pazjenti vera li m'għandhomx għażla, imma l-Ministru qiegħed jagħmel għażla, jista' hu jekk tant jinkweta ruħu għall-pazjenti, baqa' jaħdem għall-pazjenti. Imma l-mument li inti taċċetta li tkun Ministru trid tiddedika lilek innifsek kompletament għax-xogħol pubbliku ta' ministru. Naħseb għandu jkun hemm moment transitorju wkoll. Le, m'għandux ikun hemm tranzizzjoni minn waħda għall-oħra. Jekk trid taċċetta waħda, trid iċċedi l-oħra. Ma tistax tagħmel it-tnejn f'daqqa mhuwiex aċċettabbli f'soċjetà demokratika fejn għandek suppost gvern trasparenti. Ħaġa oħra li ma qbilx mal-gvern sissa hu illi meta tikkritikah mill-ewwel jgħidlek qed tbeżża għadkom ma tallimtu xej, nispera li dan il-gvern mhux ser jieħu id-drawwa illi ħadd tal-lajbierek ma jista' jikkritikah omnipotenti għaliex għandu maġġoranza ta' 19. Tikkritikah inti bħalissa. Nassigurah li jien ħa nikkritikah bis-saħħa kollha kull fejn ikun hemm bżonn. Inti taqbel li l-Partit Nazzjonalista taqbel fil-fatt għax irrifjutajtu li teħdu sehem f'dan il-kumitat tal-tkabbir ekonomiku. Ma tħossek illi speċi
tistgħu tagħtu kontribut iskom qed tirrifjutawha di? Le, ara, wieħed irid jagħmel differenza ċara bejn gvern u oppożizzjoni. It-tnejn huma differenti. Aħna ma ġejniex eletti fil-gvern, allura nservu fl-oppożizzjoni. Ix-xogħol tal-oppożizzjoni hi li żżomm taħt pressjoni u taħt lenti kontinwa lill-gvern. Il-mument illi aħna naċċettaw illi nkunu parti mill-gvern jew nagħmlu xogħol tal-gvern, kif nistgħu nikkritikawhom? U jekk ma nikkritikawhomx aħna, min ikun qiegħed jagħmel pressjoni fuq il-gvern? Fid-demokrazija irid ikollok funzjoni ta' tnejn. Il-moment li l-oppożizzjoni issir bħall-gvern tikrolla id-demokrazija. U din hija il-periklu ta' din il-proposta illi jekk aħna ngħidu iva issiru parti mill-gvern, ħadd ma jista' jikkritika l-gvern għax tkun qiegħed parti minnu, u allura taf x'jiġri nsiru bħal pajjiż fl-Afrika. One party system. Ikollna partit wieħed biss. Dik żgur li mhux tajba d-demokrazija. Min taħseb li għandu jkun il-President ta' Malta wara Dr. George Abela? Nittama li ikolna Malta tagħna l-kol issa u li ikolna President ġej mill-kamp tal-Partit Nazzjonalista. Issa naraw hawnhekk ħajkun hawn test għal Joseph Muscat biex naraw jekk hux vera il-klim tiegħu ta' Malta tagħna l-kol hux se jsarfu fil-prattika. Għandek xi isem imma partikolari? Le, m'għandix isem. Wara kollox din hija proposta li trid tiġi oriġinarjament min-naħa tal-Prim Ministru u rridu nistennew x'inizjattiva ser jieħu. Tikkunsidra jekk tkun kap tal-Partit Nazzjonalista għadha jew fl-elezzjoni li tibdel l-isem tal-partit jew l-innu jew l-bandiera? Le, ta' ma nikkunsidrax għaliex dawk huma parti mill-istorja tal-partit, dawk huma parti mill-istorja u mill-identità tal-partit. U naħseb illi it-telfa illi ġarrab il-Partit Nazzjonalista mhijiex minħabba l-arma, l-isem jew l-innu tiegħu hija minħabba ċertu żbalji li għamilna anki minħabba li konnilna fil-gvern kif diġà spjegajna, imma wieħed irid jagħmel punt ieħor. Din mhix kwistjoni ta' bidliet kosmetiċi, trid tħares mhux lejn dak illi huwa tad-der, lejn is-sustanza. U jekk irridu nbidlu, aħna rridu nibdlu wkoll fis-sustanza tagħna, rridu nkunu aħjar ukoll meta nibdlu fis-sustanza. Ma naħsibx parti imma biddel l-arma u l-affajt. Biddel anke u rebaħ b'36. Biddel iva u biddel anke l-ingravata, imma jien nippreferi tibdil fis-sustanza. Iva, imma rebaħ jibil in-nies għażlu għaliex raw is-sustanza. Minix konvint li nisazlu l-Partit Laburista għaliex raw is-sustanza. Naħseb jien illi l-Partit Laburista bena image, nefaħ buzziqa u jekk ma joqgħodx attent din il-buzziqa tinfaq f'wiċċu. Xi tkun l-ewwel ħaġa li tagħmel jekk għadha ssir kap tal-Partit Nazzjonalista? Nitkellem mal-kandidati it-tlieta l-oħra, nirringrazzjhom tas-sem tagħhom u nara illi ninvolvihom bil-kbir u bis-saħħa fil-ħidma tal-partit. L-aktar moment illi fraħt. L-aktar moment? Li fraħt. Li fraħt fil-kampanja jew f'ħajti? F'ħajti, u meta twildu tfal, meta twildu tfal. U hekk xi moment li taswit il-qalb illi. Iva, kelli ħafna momenti taswit il-qalb f'ħajti, imma nippreferi ma nsemmihomx. Jekk tirċievi rigal tajmin illi ma joġbokx, tgħidlu li dik il-persuna li moġbitek xek jiġib entuzjazmu kbir b'rigal? Le, għaliex jiena għalija r-rigal huwa l-espressjoni tas-sentiment ta' dak il-persuna. U allura r-rigal joġobni dejjem mhux għax x'inhu r-rigal, imma minħabba li huwa espressjoni ta' dak li persuna ridet tagħtihom. Jekk mela, għandha mill-hekk id-dilemma, jekk ikollok għażla bejn li taħti hemm problema u inti għandek soluzzjoni għalija, sewa għad il-problema fi żmien il-gvern tal-Labor, naturalment. Għandek soluzzjoni, tista' tagħtiha din is-soluzzjoni, però għandek għażla, jekk tagħti din is-soluzzjoni, il-Partit Nazzjonalista jitlef fl-elezzjoni, x'tagħżel bejnietom it-tnejn. Mela, salva l-pajjiż, jiġifieri, salva l-pajjiż jew inkella. Jekk nagħti parir salva l-pajjiż, jew inkella u jitlef il-Partit Nazzjonalista x'tagħżel. Le, jiena nagħti parir biex insalva l-pajjiż. Imma jekk nagħti dak il-parir jirbaħ il-Partit Nazzjonalista imma. U taqbel li
il-festi nazjonali l-għonet. Il-Prim-Ministru għet jgħid li għandhom xi bqgħu l-ħamsa, il-President qed jissuġġerixxi tnejn, int ma taħseb fuq għadi tal-. Ija, jiena sebt l-proposta tal-President interessanti li jkun hemm tnejn, jidhir li l-President George Abela semma l-indipendenza u r-Repubblika. Naħseb illi din hija proposta raġonevoli. X'taħseb dwar Qegħdi fejn akadami? Qegħdi fejn akadami huwa missier id-demokrazija, id-drittijiet tal-bniedem, missier Malta Ewropea. U x'taħseb dwar Lorenz Gonzi? Lorenz Gonzi huwa l-iktar persuna illi għamlet riformi importanti f'pajjiżna u l-iktar persuna illi ħalset prezz politiku għalihom. Taqbel li Gonzi kien ivvota kontra d-divorzju minkejja li l-maġġoranza kienet għażlet id-divorzju? Le, ma naqbilx. X'rittu jagħmel xi ħaġa kontra l-prinċipju tiegħu jiġifieri? Le, rittu illi jirrispetta id-deċiżjoni tal-poplu fir-referendum. Issa, hemm it-tibdil kostituzzjonali hawn min qed jgħid li għandu jmur għar-referendum, it-tibdil li se jipproponi tal-gvern, inti taqbel hawn net li mmorru għar-referendum? Semmejnija fil-programm elettorali tagħna din u għadna li jekk isir tibdil kostituzzjonali ta' portata kbira biżejjed għandna mmorru għar-referendum. Però tinsix li biex tinbidel il-kostituzzjoni tagħna mhux vot sempliċi fil-Parlament trid, imma vot ta' żewġ terzi. U allura wieħed jirtieqod attent fuq ir-referendum din id-darba, għaliex inti ma tistax tmur għar-referendum u tirbħu b'maġġoranza sempliċi 50% plus 1 imbagħad fil-Parlament għandek bżonn iż-żewġ terzi. Ġifieri dik biex tbiddel il-Kostituzzjoni hija differenti mill-liġi pereżempju tad-divorzju fejn tista' tgħaddi b'maġġoranza sempliċi. Biex tibdel il-Kostituzzjoni għandek bżonn żewġ terzi fil-Parlament. Hemmhekk tellajna ritratt tiegħek ta' meta kellek tliet snin qatt jgħiduli. Iva, iva. Min hekk min huwa r-role model tiegħek? Il-ġenituri tiegħi, il-papa għad determinazzjoni u l-irġulija tiegħu u l-mama għal sinċerità tagħha u għal kalma tagħha. Naraw fil-fatt il-mama. Ejja, l-mama kalma ħafna. U hemmhekk naħseb għandna ritratt ukoll meta kienet il-mama kontu ġejtu intu l-mama. Emmi, iva, iva, dik hi l-mama. Gabinet kbir bħal ta' Joseph Muscat żgħir, bħal gabinet żgħir bħal ta' Lorenz Gonzi? Le, ma t-tnejn ma naqbilx, naħseb li għandu jkun hemm kabinet iżgħar minn ta' Joseph Muscat għax għandna kabinet kbir wisq, tantu hekk illi għandna ministru illi qed iħalli jkun ministru part-time, imma naħseb illi għandna wkoll bżonn kabinet ikbar milli kellu il-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Jekk issir kap, inti tinfluwenza min ikun il-Viċi Kap u Segretarju Ġenerali? Assolutament le. Dik hija deċiżjoni li nippreferi l-inħallija f'idejn il-kunsilliera u f'idejn l-eżekuttiv li jridu jiddeċidu viċi kap, segretarju u uffiċjali oħrajn u diġà qed nagħmel hekk, diġà għamiltek f'din il-kampanja. Meta resqu għandi nies li mħajrin li joħorġu, għatilhom jien naħseb illi lajn kandidat u nista' nkun kap, aħjar inżomm pass lura biex inħalli lil min għandu jiddeċidi, jiddeċidi mhux niddeċidi jien għalih. Naħseb illi l-affarijiet hekk għandhom imorru. Nixtieq nkun naf x'taħseb fuq il-kandidat l-oħra, Rej Buġejja. Rej Buġejja li nqas li naf fuq huma li żgur u li persuna illi spikka fid-dinja tan-negozju fis-settur tiegħu kien suċċess. Mario De Marco? Nafu bħala kollega u naħfi li huwa bliden validu ħafna. Francis Zammidimek? Francis meta naħseb fuq u l-ewwel kelma hija lealtà. Jekk fil-fatt int ma ssirx kap tal-Partit Nazzjonalista twiegħed din il-lealtà li anke tissemmi fi Francis. Bla dubju ta' xejn, anzi nirringrazzjak li qed tistaqsini u nieħu l-okkażjoni li nagħmilha ċara. Għalkemm jiena qed nitlob l-appoġġ tal-kunsilliera, ovvjament kif qed jagħmlu l-kollegi tiegħi, jiena niddikjara illi jekk jien ma niġix elett, jiena nagħti l-lealtà sħiħa u inkondizzjonata tiegħi lill-kap il-ġdid tal-partit. X'tagħmel jekk il-bib ikun miftuħ u ikun irid jidħol Franco Dabono per eżempju jew Jeffrey Pulici Orlando lura fil-partit? Jiena naħseb li dan huwa kapitlu magħluq. Għandna biżejjed fuq xiex ninkwetaw bħala partit, m'għandniex għalfejn ninkwetaw. Ma jkun ma jaħsbu li mhux magħluq.
Inti tajdu malu? Uwa kapitlu malu, għalix dawn bazzikament issa huma attivisti tal-Partit Laburista, hekk jew mhux hekk. Dana, aħna għandna. Huma nies li daw l-affarijiet differenti milli kontu qed tarawhom u tkellmu. Ujina, eħe, ujina nirrispetta d-deċiżjoni tagħhom, insellmilhom. Imma hekk huma parti. Imma naħseb illi ħanajlek, ġew, naħseb illi fil-ħajja trid taraf taqta' linja u timxi l quddiem. Din il-linja aħna qtajniha issa. Uridu nħarsu l-qoddim. Hemm 36,000 persuna sewwa illi rridu nifukaw fuqhom. Hemm nies li llum għandhom 13 il sena, inklus it-tifel iż-żgħir tiegħi, illi ħames snin oħra ser jivvutaw. Hemm 7% li ma ħarġux jivvutaw f'din l-elezzjoni. U dawn huma n-nies illi għandna nifukaw fuqhom u mhux għandna nifukaw fuq nies illi issa għamlu l-għażliet tagħhom illi jiena nirrispetta imma għamluhom. Temmen li l-Partit Nazzjonista jista' jirbaħ l-elezzjoni li jmiss? Iva, nemmen, imma rridu nibdew naħdmu mill-bieraħ mhux mill-lum. Irridu nibdew naħdmu minn issa u jekk naħdmu sew minn issa nistgħu nerbħu l-elezzjoni ta' ħames snin oħra bħalma wara kollox rebaħ l-elezzjoni Joseph Muscat. Ħames snin ilu f'ħames snin Joseph Muscat banda l-pendlu min-naħa tagħna għax konna rbaħna aħna. Għannaħat għal-Partit Laburista. Aħna nistgħu nagħmlu wkoll jekk għamilha Joseph Muscat. Ok, intom ma taqblux illi il-karigi li qed joffri l-Prim Ministru Joseph Muscat li jkunu karigi eżekuttivi. Sowa. Ma taqblux. Issa jekk ikollok kandidat għaw deputat illi jaċċetta din il-kariga x'tagħmel, jaċċetta xorta waħda minkejja li qed tgħidu li hemm ma mmorrux. Ara, aħna diġa ħadna deċiżjoni bħala grupp illi l-għonet nikkonsultaw mal-grupp u ħadd ma jaqbatu jagħmel fattih, jirċievi offerta kif il-fatt tagħmel Tonio Fenek, diskutija internament u ħadna d-deċiżjoni. Jekk nieħdu deċiżjoni u mbagħad deputat qed tgħid xorta imur kontra, le mbagħad irid jerfa l-konsegwenzi u jekk jien inkun kap nara illi jerfa l-konsegwenzi ta' għamilu. X'se tagħmel biex issolvi l-problemi finanzjarji tal-Partit Nazzjonista? Il-proposta tiegħi hi li immedjatament hekk kif insir kap jekk niġi elett jien, inqabbad grupp ta' esperti f'dan il-qasam li jinkludi l-aspett ta' ristrutturar ta' kumpanija ma jinkludi anke l-medja sabiex fi żmien mill-iqsar possibbli jagħtini rakkomandazzjonijiet dwar x'għandna nagħmlu biex finanzjarjament nerġgħu nqajmu l-partit fuq saqajh u mbagħad jien niddeċidi għabbażi tar-rakkomandazzjoni tagħhom u nerfa' d-deċiżjoni politika tagħhom. Temmen li l-Partit Nazzjonista b36,000 jista' jerbaħ l-elezzjoni. Inti meta kont titkellem qabel l-elezzjoni isek kont temmen b'xi mod li jista' jerbaħ speċi di l-elezzjoni mhux hekk kont. Kont naf li hija diffiċli u li diffiċli ħafna ma tinsiex illi kull sħarriġ tal-opinjoni pubblika dak iż-żmien kien jorina li 30% kienu dubjużi, 30% jekk kux l-istħarriġ tal-Molta Today, ta' kull min għamlu, 30% u għana ħaddimna ħafna fuq dawk il-30% li fil-verità jissa jir-rizultat li ma kienux dubjużi. Minkejja dan kien hemm dak ir-riżultat. Iva jiena nemmen illi dan ir-riżultat il-Partit Nazzjonalista jista' jelbu, hija sfida kbira, imma jekk jaħdem min issa għaliha jista' jagħmilha. Sen oħra għandkom l-ewwel sfida tal-Parlament Ewropew. Iva għandna l-ewwel sfida li se tkun sfida diffiċli għalina naħseb li t-target tagħna għandha tkun illi għall-ewwel darba l-Partit Nazzjonalista jtella t-tielet siġġu fil-Parlament Ewropew. U jiena immaġina jimminix imma jimmaġina li jiena kunsillier tal-Partit Nazzjonalista u se nivvota għadha. Inti x'tgħidli lili? Jiena ngħidlek afdal kuxjenza tiegħek. Tkellem mal-kuxjenza tiegħek, staqsija min fl-opinjoni tiegħek minn dawn l-erba' min-nies huwa l-aħjar illum biex imexxi l-Partit Nazzjonalista wara Lawrence Gonzi, wara Eddie Fenech Adami, wara George Borcholiver. Staqsi l-kuxjenza tiegħek ukoll min minn dawn l-erba' min-nies jista' jqum fil-Parlament bħala kap tal-Oppożizzjoni mill-ġimgħa d-dieħla u jiffaċċja lil Prim Ministru Joseph Muscat jargumenta miegħu u jirbaħlu l-argumenti. Mbagħad il-kuxjenza tiegħek meta twieġbek tivvota kif twieġbek u jien imbaxxi rasi għall-kuxjenza tiegħek. U il-kunsiljera meta tgħidilhom hekk x'għidulek, x'inhu ma rafajt li qed tisma' biex niġu nikkonkludu dan? Jiena noqgħod attent illi
Il-Kunsillira ma ngħidilhomx direttament ivvutaw lili. Jiena nippreferi illi nistrih fuq l-intelligenza tagħhom, nistrih fuq il-kuxjenza tagħhom u nħalliha f'idejhom il-konklużjoni. Però rrid nagħmilha ċara illi jekk jiena ningħata l-privileġġ illi mmexxi dan il-partit kbir li għadu kbir, sabiħ u glorjuż, jiena nagħti l-unika ħaġa li għandi. L-unika ħaġa li għandi hija d-dedikazzjoni tiegħi u dik lest illi nagħtiha kollha lill-partit. Jekk però il-kunsilliera jażlu jew lil Mario, jew lil Francis, jew lil Raymond, jiena mbaxxi rasi għal dik id-deċiżjoni b'serenità għaliex jiena naf fil-kuxjenza tiegħi illi għamilt dak li kelli nagħmel. Offrejt is-servizz tiegħi u sa f'idejn il-kunsilliera jiddeċiedu dak is-servizz jużaw xogħol. Simon, ringrazzjaw kalli għadmana, għawnet, ringrazzjaw tax-xogħol illi għamilt u li qed tagħmel. Dejjem ngħidu f'dal-programm li nemmu li l-politika hija missjoni u aħna dejjem ringrazzjaw il-politiċi tax-xogħol illi għamlu għax il-politika hija ħaġa sabiħa, għandna xi rigali għalik hawnhekk u mingħand Marlin għandna l-inbit mingħand Auctoritas. Auctoritas, Soap Cafe, għanna ritratt minn għadmaġ. Dan issa? Dak issa. Tajjeb, tajjeb. Ekk. Kalavaggio, da sabiħ. Kalavaggio, minn għand l-agenda Molta.com. Ningrazzjaw l-Krea, l-Vortex Fine Tailoring, għagġetta Molta.com, Viti Malta bl-inbit Auctoritas, Soap Cafe, Mario Mintoff in Photo City, Meli Limousine, Gina Taħal Ormi u Bad Boy Cleaners. Grazie Simon, ikunu ma'kom biex niltaqgħu ma' Mario De Marco.